Sitt xhur wara li r-rabtin qamu maħsuda bl-aħbar li sfronda s-saqaf tal-Knisja ta' Ġiżu, ix-xogħlijiet jinsabu fl-aħħar fażijiet qabel ma l-Knisja terġa' lura l-glorja tagħha. One News żar din il-Knisja mmexxija mill-Patrijiet Franġiskani u qed titħejja biex il-festa ta' San Ġusepp din is-sena tiftaħ bil-kbir nhar il-ħamis l-ewwel ta' Marzu. Fil-jiem tal-festa se jiġu inawgurati is-saqaf u l-Presbiterju l-ġodda u ssir il-konsagrazzjoni tal-art tal-ġdid. Il-gwardjan tal-komunità Franġiskana Patri Martin Kolero qal li fis-sitt xhur li għaddew saret ħidma lejl u nar biex tlestew ix-xogħlijiet ta' restawr. Qal li din l-esperjenza qarsa inbidlet f'turija ta' kemm ir-rabtin huma nies solidali u għandhom għal qalbhom il-patrimonju tagħhom. Sostna li r-rabtin mhux biss raw li kollox jitranġa, iżda jsir aħjar milli qatt kien. Enfasi fuq ir-rabtin li sibnihom ħafna ta' sapport, nista' ngħid jaħsbu qabilna ejjew nagħmlu hekk, nagħmlu hekk, ħajkunu l-ewwel nies li jxammru l-kmiem, ġifieri qed nistennew wara dil-ġimgħa qed nittamaw li x-xogħol ikun konkluż u l-ħsieb tagħna hu li sal-weekend li ġej jiżarma kompletament kull maw dak. F'ċerimonja li se titmexxa mill-Arċisqof ta' Malta fil-preżenza tal-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż mistennija tinkixef il-pittura ġdida tas-saqaf, xogħol l-artist żagħżugħ Adonaj Camilleri Kawki. Ma' One News iż-żagħżugħ qal li l-pittura ridet iddur mal-figura ta' Ġesu Kristu minħabba li l-Patrijiet Franġiskani huma imlaqma bħala ta' Ġiżu, laqam li ġabu magħhom minn sqallija. Tagħhom biex taħdem b'xi ħaġa daqsxejn differenti. Bis-sistema jisa sotto insu li jiena naqra wkoll daqsxejn ma narawha biex nagħti dimensjoni li hemm il-glorja u jgħid tara l-ġenna propjament. Il-Marmista Roni Piżani li sibnieh lesti l-aħħar xogħlijiet spjega kif l-altar ġdid huwa replika ta' dak oriġinali li nqeret fil-lejl ta' 23 ta' Awwissu. Qal madankollu l-altar ġdid għandu partikolarità li se tiġbed lajn. Tal huwa xebħ tal-art tal-maġġur. L-iskop kien illi biex meta inti tara l-proġett kollu minn quddiem isek qed tara art tal-wieħed tara ta' quddiem u ta' wara jaqblu ma' xulxin. Is-Sur Piżani qal li l-akbar sfida kienet li jinstab irħam li jaqbel mal-kumplament tal-Presbiterju minħabba li dan ilu mibni mijiet ta' snin. Blajnu Natalla sibna. Ħafna minnu skars, speċjalment l-irħam isfar, dak il-gris, għax il-gris mhux kollu l-istess. Kultant il-barrieri tiegħu ikunu waqfu, jew inkella jkunu skarsi, jew inkella jkunu spiċċa il-kulur oriġinali ta' dak li kien jeżisti jinnaf 50 sen ilu jew iżjed. F'dawn ix-xhur li kien għaddej ix-xogħol fuq ġewwa tal-Knisja sar xogħol ta' kostruzzjoni fuq naħa ta' barra biex ir-rabtin qatt ma jerġgħu jgħaddu minn din l-afsa ta' qalb. Bil-parir tal-periti għamilna saqaf ieħor magħmul mill-planki biex jipproteġi is-saqaf tal-Knisja li hemm bħalissa. Ħalli nevitaw li jerġa' jidħlu xi ilmijiet u ma terġax issir xi disgrazzja. Il-festi ta' San Ġusepp ta' din is-sena se jiġu ċċelebrati b'pompa kbira hekk kif għaddej ix-xogħol ta' restaw fuq l-istatwa storika ta' San Ġusepp ix-Xieħ. Ir-restaw se jiġi inawgurat fit-2 ta' Marzu fil-Katedral tal-Imdina u l-ħadd 4 ta' Marzu meta l-istatwa terġa' tidħol fis-santwarju tagħha fir-Rabat proċessjonalment.